Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Roħ Giovanni Camilleri. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna il-ħnina tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni. Qari mill-Ittra ta' San Pawl, Apostolu lil Galatin. Ħuti, kunu għafu li dawk li jemnu, dawk li huma wlied Abram u l-Iskrittura li rat sa minn qabel lil Alla kellu jiġġustifika il-ġentili permezz tal-fidi. Ħabbret minn qabel lil Abram. Fik jitbierku il-ġnus kollha. Għalhekk dawk li jemnu jitbierku ma' Abram li kien jemmen. Imma daw kollha li jgħixu bl-opri tal-liġi huma taħt is-saħta. Għax hemm miktub: misħut kull min ma joqgħodx għal ħwejjeġ kollha li hemm imniżla fil-ktieb tal-liġi u ma jagħmilhomx. U l-ħadd permezz tal-liġi ma hu ġġustifikat quddiem Alla jidher ċar la darba il-ġust jgħix bil-fidi. Issa il-liġi mhix ġejja mill-fidi, imma min jagħmel dawn il-ħwejjeġ jgħix bihom. Kristu fdiena mis-saħħ tal-liġi billi sar hu nnifsu saħħa lina għax hemm miktub: misħut min ikun imdendel mal-ewda biex fi Kristu Ġesu il-barka ta' Abram tilħaq il-ġnus kollha u biex permezz tal-fidi aħna nilqew il-weda tal-Ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali ngħidu flimkien. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Infaħrek mulej b'qalbi kollha, inxandar eġubjietek kollha, nifraħ u nitenna bik, nanni li l-ismek intalla loli. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. ċanfart il-ġnus u qritt il-ħżiena, ħassart isimhom għal dejjem ta' dejjem, weqgħu il-ġnus fil-ħofra li ħafru, fix-xibka li ħbew inqabad riġilhom. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Imma l-mulej isaltan għal dejjem, iwaqqaf għal ħaq it-tron tiegħu, jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja, jiġġudika il-popli bis-sewwa. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Huma bil-wifqa, Alleluja, Alleluja. Issa se jitkeċċa l-prinċep ta' din id-dinja u meta nintrefa' l fuq mill-art jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, wara li Ġesu keċċa x-xitan, xi wħud qalu: bis-saħħa ta' Belżebu il-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċihom ix-xjaten. Oħrajn biex iġarbuh riedu min għandu sinjal mis-sema. Iżda hu intebaħ x'kienet il-fehma tagħhom u qalilhom: kull saltna maqsuma fija nfisha issejr ħerba u taqa' id-dar fuq oħra.
Jekk ix-xitan ukoll ikun kontra tiegħu innifsu, kif se jżomm wieqfa s-saltna tiegħu? Għax intom tgħidu li jien bis-saħħa ta' Beelzebu nkeċċihom ix-xjaten, imma jekk jien qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Beelzebu u li jitkom bis-saħħa ta' min ikeċċuhom, għalhekk huma stess ikunu l-imħalfin tagħkom. Iżda jekk jiena qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Alla, dan ifisser li waslitilkom is-saltna ta' Alla. Sakemm il-bniedem qawwi armat tajjeb jasses il-palazz tiegħu, ħwejġu ikunu fi żgur. Imma jekk wieħed aqwa minnu jaqbes fuqu u jelbu, jaħtaflu l-armi kollha li fuqhom kien iserraħ rasu u jaqsam il-priża tiegħu. Min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi ixerret. Meta l-ispirtu mniġġes joħroġ mill-bniedem huwa jmur jiġġerra u jfittex il-mistrieħ f'art nieċfa u billi ma jsibu mkien jgħid mela nerġa' lura lejn dari mingħajr ħrixt. U x'in jiġi jisiba miknusa u kollox f'postu. Imbagħad imur iġib 7 spirti oħra minnu u jidħlu joqogħdu hemm ġew. U fl-aħħar dak il-bniedem isib ruħu f'qagħda għar minn qabel. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej illum b'din il-kelma tiegħu qiegħed jiftħilna għajnejna quddiem il-perikli tal-ħajja. Il-periklu tal-ħajja mhuwiex tant għax timrat, għaliex il-mart, l-inkwiet, il-preokkupazzjonijiet jagħmlu kollha parti mill-ħaġna ta' ħajjitna. Infatti anke San Pawl fil-qari ta' dolodu qalilna li Ġesu stess sar saħta għalina biex isalvana. Ġesu nnifsu tabba bil-mart kollu tagħna u rabtu fuq is-salib. Imma l-ar ħaġa li jixtrilu l-bniedem hi li hu jsir l-amara tal-ħażen. Din hija l-ikbar disgrazzja li tista' tiġrilna. Għaliex il-kol kemm aħna maħluqin biex inkunu tempji qaddisa ta' Alla. Imma jekk aħna fil-ħajja tagħna ma nagħtux widen għall-kelma ta' Alla, jekk jien ma nfittix lil Alla, jekk jien ma nsibx ħin biex nitlob, biex niltaqa' miegħu, allura huwa faċli li jiena ninħakem minn dak li huwa ħażin, li fuq jirbaħ l-egoiżmu u għalhekk flok inkun strument ta' paċi, ta' għaqda, ta' sliem, insejr strument ta' firda. Naraw ftit kif anke ippreżentalna l-Vanġilu tal-lum, il-Fariżej u n-nies jiddiskutu, iparlaw fuq ix iparlaw, kontra Ġesu u fuq xulxin. Il-bniedem li ma jilqax lill-Alla f'ħajtu, jispiċċa igemgem, jispiċċa jparla fuq l-ieħor, jispiċċa jweġġa lill-ieħor. Jew nitolbuh il-mulej biex jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu, għaliex l-Ispirtu huwa aqwa minn kull ħażen, huwa aqwa mill-xitan. Jew nitolbu il-mulej biex jiġi jammar fina u jagħtina l-qawwa li aħna dak li nisimgħu ngħixuh. Jagħtina l-kuraġġ li nsibu ħin fil-ħajja tagħna fejn nieqfu u niddedikaw dak il-ħin biex niltaqgħu miegħu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jew ħuti jeżies inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja il-qaddejja tal-umanità biex b'kuraġġ, b'imħabba u b'qawwa tkompli twassal il-kelma ta' Alla lil kull bniedem. Nitolbu.
Nitolbu għal dawk kollha li huma morda u qegħdin iħossu fuqhom it-toqol tal-ħajja. Ħajsibu l-għajnuna minn ħuthom il-bnedmin u jħossu fuqhom il-preżenza ta' Alla. Nitolbu. Nitolbu għal missjonarji li huma ħallew djarhom, pajjiżhom, partikolarment il-missjonarji Jawċin u Maltin, u qegħdin iwasslu l-bxara tajba f'artijiet imbeda. Nitolbu. Il-Mulej Ġesu ta' ħajtu għalina biex jurina fejn twassal l-imħabba. Għamil Mulej li aħna wkoll nitalmu immutu għalina nfusna biex ngħinu lil xulxin. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija nitolbuk Mulej tkompli tbierek u tqaddis il-familji tagħna. Għamil li dawn il-familji jkunu wkoll bennina għal aktar vokazzjonijiet. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej dawn it-talbiet li qegħdin impoġġulek fil-bidu ta' dan il-jum li inti qiegħed tagħtina. Għamel li aħna ngħixu fil-preżenza tiegħek u dak kollu li nagħmlu u nwettqu ikun għal glorja ta' ismek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej l-offerti għas-sagrifiċċju imwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil tal-fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżuħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur u feddej ma'mul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-Mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int Mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs rad il-ħajr qasam
tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrij iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħejjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitol. Atina u Alla li tista' kollox li s-sagrament li bih tqarbilna ikun l-ikel u x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.